Matul it-tieni kwart tal-2023 l-att ta' permessi tal-bini maħruġin kien ilaħħaq l-494 għal total ta' 2453 residenza ġdida. Dan ħareġ minn ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fejn ġie spjegat li meta mqabblin mal-istess żmien tas-sena ta' qabel kien hemm żieda ta' 12.8% f'dawn il-permessi filwaqt li n-numru ta' residenzi ġodda approvati żdied b'9.5%. Il-permessi mgħoddija kellhom medja ta' 5 residenzi. Il-biċċa kbira ta' residenzi approvati fit-tieni kwart tal-2023 kienu appartamenti, warahom kien hemm penthouses, mażonettes, terraced houses u unitajiet residenzjali oħrajn. L-appartamenti ammontaw għal 70.9% ta' residenzi kollha approvati. Meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2022, in-numru ta' residenzi ġodda approvati f'Malta żdied bi 18.7%, mentri dak f'Għawdex u Kemmuna naqqas b'24.6%. L-akbar numru ta' residenzi ġodda approvat kien fid-distrett ta' Tramuntana tal-Port, filwaqt li l-iżgħar numru kien fid-distrett tal-Punent. L-akbar numru ta' residenzi ġodda ġew approvati f'San Pawl il-Baħar b'178, warahom kien hemm dawk fil-Mosta b'163, ħalqorbi b'107, il-Mellieħa b'103 u l-Imsida b'101.